F'ħajjet persuna, mumenti ta' dlam jistgħu jinbidlu f'raġġi ta' dawl u qalb miksura tista' ssib faraġġ fejn inqas li tistenna. Għal Jurgen Mallija dak id-dawl sabu f'kelba li daħlet f'ħajtu f'mumenti diffiċli. F'kull pass li għamel storm kienet hemm, bla kliem, iżda b'qalb kbira li taf tisma' u tħoss. Wan Jusil ta' ma' Jurgen u għalilna parti żgħira minn ħajtu. Mela, bażikament ta' 11 sena kont ħan ikkommetti suwiċidju. Da ġara split of a second, għaddi li ħsib minn moħħi u ritten wettaqtu ċoħe. Nsarta kien għaddej raġel, nduna bija, tista' tgħid letteralment selva li ħajti. Jurgen kompla jgħidilna kif iltaqa' ma' dik li jsejħilha l-ġojjel tiegħu. Kont ħalt għamilt xi 15 recovery, ma taħriġ mill-isptar. Nsib l-ommi l-ġojja. U semmejnija Storm. Semmejnija Storm għax ġiet meta kont għaddej naqra minn momenti diffiċli. Allura qabbilta ma' l-moment tal-maltemp ma' l-isem tal-kelba. Jurgen spjegalna kif nibtet din ir-relazzjoni ta' mħabba u għożza bejnu u bejn Storm. Bejnietna għambena bon speċjali mill-ewwel ġurnata. Kif kienet tajnuna dik? Il-klip uħossu. Li tiġu ma' ġembek. Toqgħod mill-lisa. Diġà toħodlok mill-istress. U kelb jinkwieta ma jorikx. Għandu lingwa oħra l-kelb. U għalilna wkoll kif iħobb iqatta l-ħin magħha. Jien nieħu pjaċir l-iktar. Mhux li tlaqt mixja bija. Nabbija fil-van. Noħod eżempju ta' għali fejn tiġri. Fejn taħli l-enerġija xini kelba tal-kaċċa. Il-bqija bħala kelba hija vera lovable, caring. Jurgen irrimarka magħna kif għattini darba wara l-mewt ta' ħu Ramiro reġa' sab ruħu f'mumenti diffiċli u hawn reġgħet ħarġet l-imħabba u l-protezzjoni ta' Storm. Kont għamil żmien addict, imbagħad għamilt sentejn u nofs clean, mitħija u rġajt back to square one. Dħal programm, minn wara li ħriġ programm, sebta minn day one. U l-istess... Missjajta? ħafna. Ma nimmissjax l-istor. Id-dinja li għaw bħal ma ngħid il-fajla bħal ma ngħid il-kulħadd. L-ewwel il-bżonnijiet tagħha. L-ewwel jien ħankun nista' nieħu ħsiebha, nieħu ħsieb il-bżonnijiet tiegħi. U mbagħad Finalment, Jurgen tkellem dwar il-miżura mħabbra mill-gvern li l-annimali se jibda jkollhom vet disponibbli bejn 8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu kuljum. Ħanejdlek il-fatt li taf li ħadħabbat biebu ħassibu miftuħ jinqala x'jinqala u ikun x'in ikun. Isserraħlek moħħok. Għax kelb m'għandux lingwa, kelb ħajjurik mill-moviment li jagħmel.